fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Il-Quddisa illum se nofruha għall-irwieħ għar-Ruħ Ċetrin Żammit. Eżis ninġabru f'din ir-raba' erba' bitħejja għall-festa għall-Lejl tal-Assunta tal-Verġin Marija mtella fis-sema. Nilqgħu magħna f'din iċ-ċelebrazzjoni ta' talb lil ħutna fl-Awstralja, lil morda fid-djar tagħhom li jkunu isegwuna, nollu it-talb tagħna quddiem il-Verġni Marija biex jitwasslinna dan it-talb tagħna quddiem bina Ġesu. Illum ir-riflessjoni li se nagħmlu hija dwar Marija u s-smieħ tal-kelma tal-Lejn nitolbuha din il-grazzja illi fil-ħajja tagħna ma jiġix nieqes is-smieħ tal-kelma ta' Alla. U tiegħu narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw daw il-misteri qaddisa. Nisqar l-Alla li jista' kollox u li lkom ħuti li jien għadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt id-dmirijieti tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija den Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha li lkom ħuti biex jitolbu għalija lil-mulej. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jafrinna rnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu. Mulej missier għaddej sint fil-pjan tiegħek tal-għaġeb għas-salvazzjoni tagħna ritt illi jibnek jitwielet minn mara u jkun jobdija. Għatina illi nidħlu dejjem aktar il-ġewwa fil-misteru tal-inkarnazzjoni tal-Verb tiegħek u ngħixu miegħu ħajja moħbija fid-dinja sakemm immexxijin mill-Verġini Omm jistgħinna nidħlu ferħana fid-dar tiegħek tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla mek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu u s-Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien dawk li marru ma' Pawlu wasluh sa' Ateni. Imbagħad reġgħu lura bl-ordni għal Sila u Timotju biex imorru ħdeeh mill-aktar fis. Imbagħad Pawlu wieqaf f'nofs l-Areopagu qabad jitkellem. Il-ġil ta' Ateni qiegħed nara li intom f'kollox nies mill-aktar reliġjużi. Jiena għaddej u nħares lejn ix-xbijat qaddisa tal-qima tagħkom sibtu ukoll artal din il-kitba fuqhom li l-Alla mhux magħruf. Għalhekk dak li intom tqimuh bla ma tarfuh inħabbarulkom jien. Alla li jagħmel id-dinja u kull ma fija u li jusit is-sema u l-ard ma joqgħodx f'tempji maħduma bl-idejn. Anqas ma jqimuh b'offerti minn idejn il-bniedem bħalli kieku kienet toqsu xi ħaġa u li jagħti lil kulħadd il-ħajja u n-nifs u kollox. Min bniedem wieħed għamel il-ġens kollu tal-bnedmin biex jagħmlu fuq wiċċ l-art kollha u qasmilhom bil-qis iż-żminijiet u t-truf tal-art fejn għadhom jagħmlu. U dan għamlu biex huma jfittxu lill-Alla u forsi jħossuh bidejhom u jsibuh u tassew u mhuwiex il-bogħod minn kull wieħed minnha. Aħna feh ngħixu, nitħarku u aħna wkoll kif qalu xi wħud mill-pojjieti tagħkom, aħna tassew nisel tiegħu. Mela la darba aħna nisel ta' Alla m'għandniex naħsbu li hu jixbaħ lid-deb jew lill-fidda jew lill-ħaġar, qisu ġbija ġejja minn senet u moħħ il-bniedem. Alla għal għajneh sakemm il-bnedmin kienu għadhom ma jafuhx, iżda għarafhom li kulħadd għandu jindem u fejn hu. Għax huwa għażel jum li fih għandu jagħmel ħaq ġust lid-dinja permezz ta' bniedem li ħatruhu u ta' dan kollu ta' prova quddiem kulħadd billi lilu qajmu mill-wiet. Malli semgħu kliemu fuq il-qawmien mill-wiet xi wħud minnhom bdew jitqu, iżda oħrajn qalu nerġgħu nisemgħu fuq dan darb'oħra. Hekk Pawlu ħareġ minn ġa nofshom, imma xi wħud issieħbu miegħu u għemlu.
Fost dawn kien hemm ukoll Dionisju, Areopagita u waħda mara jisimha Damari u oħrajn magħhom. Wara dan, Pawla ħalla Ateni u mar Korintu. Il-kelma tal-mulej. Is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Faħru l-mulej mis-smewiet, faħru fl-ola smewiet, faħru ħanġli tiegħu kollha, faħru eżerċti tiegħu kollha. Is-smewiet tal-art is-slaten tal-art u l-ġnus kollha, il-gbarat u l-imħalfin kollha tal-art, iż-żgħażagħ u ġbejbiet ukoll, ix-xjof flimkien ma' tfal ħajfaħru isem il-mulej. Is-smewiet tal-art għax ismu waħdu l-għoli, sebħu il-fuq mill-art u s-sema u għolla l-qawwa tal-poplu tiegħu. Dan huwa t-tifħir għall-ħbiebu kollha qalu li Iżrael, il-poplu għażiż tiegħu. Nkunu bolif għall-Evanġelju. Alleluja. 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 Jien nitlob lill-Missier u jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. Alleluja. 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 L-Ispirtu tal-verità iwassalkom għal-verità kollha. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu baqali ħafna ħwejjeġ ngħidilkom, imma għalissa ma tifilħux għalihom. Meta jiġi hu l-Ispirtu tal-verità iwassalkom għall-verità kollha. Għaliex hu ma jgħid xejn minn tiegħu imma jgħid dak li jisma' u jħabbrilkom il-ġejjieni. U jagħtini glorja għaliex jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Dak kollu li għandu il-Missier huwa tiegħi għalhekk hekk li jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Il-kelma tal-mulej. F'dawn il-jiem li ġejjin, dawn l-erbat, it-tlieta li ġejjin illum u tnejn oħra, sa nitħattu minn tliet aspetti illi kellha l-Verġini Marija u nippruvaw nitolbu lill-mulejjenna biex indaħluhom fil-qalb tagħna. Dawn huma s-smigħ, id-deċiżjoni u l-azzjoni. Fil-Verġini Marija, il-mimlija bl-Ispirtu Santu, il-mulej għanija b'dawn it-tliet atteġġamenti profondi biex tikber fl-imħabba tAlla u biex tagħmlu iktar preżenti. U meta aħna nidħlu f'dawn l-atteġġamenti ta' Marija, jiġrilna li nidħlu aħna wkoll f'din l-imħabba lejn Alla l-imbierek u fil-waqt li nisimgħu leħnu aħna nimxu fit-toroq tiegħu. Ħanebdew bl-ewwel aspett, l-aspett tas-smigħ. Is-smigħ tAlla. Aħna qegħdin nisimgħu lil Alla ikellimna fil-ħajja tagħna, jew nisimgħu il-kakofonija, il-ħafna ilħna illi jagħmlu fid-dinja. Min jgħid ħaġa, min jgħid oħra, fuq kollox, fuq il-paċi fid-dinja, fuq l-ekonomija, fuq il-politika barranija tal-pajjiżi, fuq il-ġirja għall-armamenti. Min għandu raġun? Kultant aħna ninfixxu. Il-bniedem tal-Vanġelu fuq l-eżempju ta' Marija idur fuq il-mulej u jara l-mulej x'inhu jgħidilna fil-qalb ta' qalbna, fil-fond ta' qalbna. Jien ma kolli opinjoni, nesprimi opinjoni, imma l-ewwel li rrid ninterroga lil Alla x'intgħid li mulej lilek, kif tixtieq li nagħti xhieda għalik fid-dinja ta' madwari, fost il-membri tal-familja tiegħi, fost il-komunità li minna nagħmel parti, fost iċ-ċirku tal-ħbieb tiegħi. X'intgħid? Il-Verġini Marija għalli semet lill-anġlu ikellimha u jgħidilha ara il-qariba tiegħek Eliżabetta fix-xuħita hi wkoll nislet fi ħdana. Marija għax taf tisma' din l-aħbar ħadet din l-aħbar mhux biss għall-kurżità u ma ħallitix tinġar la mill-kurżità
u lanqas minn emozzjonijiet imma minn impenn. L-kuġina tiegħi Elizabeth tistenna it-tarbija jien se nkun ħdejja biex ngħinha ħalli tagħmel il-proġett ta' Alla fuq. Kemm sabiħ illi meta aħna nisimgħu li xi ħadd għandu missjoni x'jaqdej jien ngħid jien se nkun dak illi nappoġġja din il-missjoni jew bil-preżenza tiegħi jew bit-talb tiegħi u iktar bis-sakrifiċċji tiegħi. Ma nix noqogħdu ntellaw inniżlu meta l-mulej jibatilna messaġġi diretti fejn għandna nintervjenu b'xi kelma tajba bil-preżenza b'xi għajnuna illi nistgħu nagħtu. Imma kemm hu importanti id-don tas-smigħ. It-tradizzjoni tgħidilna illi Marija sa minn meta kienet għadha żgħira l-ġenituri tagħha Anna u Ġwakkej iddestinawha fit-tempju u għalfejn biex hemmhekk tisma' kontinwament dak li Alla qal permezz tal-profeti fl-Antik Testament fl-istennija tal-Messija. U jekk aħna eżisti ma nkunux ħafna attakkati la mal-proġetti ta' din id-dinja, la mal-ġejt li l-mulej poġġa fil-qalb tagħna, la mal-istess ħajjitna lil Alla nisimgħu. Alla jkellimna għal kull wieħed u waħda minna għandu proġett ta' imħabba. Alla qatt mu se jħalli lill-ebda bniedem jgħaddi minn provi kbar li ma jiflaħx għalihom. Eżis, ejjew nisimgħu lil Alla, ejjew nisimgħu anke n-nies ta' madwarna, inklużi dawk li għandhom idejat kif jistgħu jsolvu l-problemi tal-bnedmejn, kif jistgħu jrebbħu l-bniedem quddiem il-problema tad-tbatija, quddiem il-problema tal-mew. Imma aħna l-insara għandna wkoll il-proġetti tagħna eżis. Min hu nisrani jisma' lil Alla x'jgħid f'kull mument tal-ħajja tiegħu. Aħna għandna rispett kbir lejn il-proġett ta' Alla fuqna, mhux tagħna biss, imma anke ta' ħadd ieħor ukoll. U jien ma nistax inħassar proġetti ta' Alla la fuqi u lanqas fuq oħrajn. Jien fiskiet meta niġi biex nagħti parir, meta niġi biex ngħin irrid nara Alla x'inhu jgħidli fil-qalb tiegħi Alla. U lil Alla fejn se nisimgħu fiskiet ta' qalbi. Meta nkun umli, meta nabbanduna l-ħajja kollha tiegħi fih, meta ninża mill-intelligenza umana, meta ninża mill-attakk tiegħi innifsi mar-rabta tiegħi innifsi u nħalla lil Alla imexxini fil-ħajja tagħna. Ejjew nagħmlu dan l-atteġġament ta' Marija, l-atteġġament tagħna, ħalli mhux biss nkunu imdawlejn mill-preżenza tagħha, imma l-istess ħajja tagħna iddawwal lill-oħrajn meta nitkellmu, meta nuru t-twemmin tagħna. Induru fuq il-Verġini Marija u ngħidula Marija, mara tas-smigħ, Amen, illi widnejna jkunu miftuħa, Amen, illi nitalmu nisimgħu il-kelma ta' ibnek Ġesu, qalb il-ħafna kliem ta' din id-dinja, Amen, illi narfu nisimgħu ir-realtajiet li fihom ngħixu lil kull persuna illi niltaqgħu magħha, speċjalment dik il-persuna li fqira, fil-bżonn, f'diffikultà, mifxula u imbeżza. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Meġburin madwar l-artal tal-mulej, ejjew issa nagħmlu dan il-ħsieb tagħna talba ħerqana lil Alla. Tina l-grazzja mis-Sir Qaddejs illi fost il-ħafna diskorsi dijat opinjonijiet li nisimgħu fil-ħajja tagħna ta' kuljum, fil-ħafna proġetti illi għandna u li noħolmu dejjem bihom, ikun hemm ukoll il-proġett tiegħek u nindunaw bih fit-talb u fis-skiet ta' qalbna. Tina l-grazzja illi nkunu umli biex narfu x'inhu l-proġett tiegħek għalina nitolbu għal dawk kollha li għaddejjin minn mumenti ta' diffikultà, minn mumenti ta' tfixkil fil-qalb tagħhom. Nippreżentaw lil morda dawk li qegħdin jgħixu s-slalet tal-mart, dak li l-mart idum fuqhom u ineħħilhom is-saħħa li jaħsbu li jħobbu illi jkunu indipendenti. Għat-talb tagħna mis-Sir Qaddejs
farraġhom bil-preżenza u bl-imħabba u l-faraġ illi noffrulhom. Nitolbu għamil mulej li aħna nkunu apostli u disċipli tiegħek illi rrodulek ħaj kontinwament tad-don tal-ħajja illi tajtna. Għamil li d-don tal-ħajja ma naħloħx imma ninvestuh f'imħabba u fajnuna lil dawk li għandhom bżonn. Nitolbu għall-ummijiet, għall-missirijiet tagħna illi għadhom irrabbu lil uliedhom biex jarfu jnislu fihom il-valuri tal-Vanġelu, dawk il-valuri li ma jitbidlux għaliex huma mogħtija minn Alla nnifsu lill-Ibnu Ġesu. U Ibnu Ġesu dawk il-valuri ddefendihom. Tina l-grazzja mulej li aħna nkunu apostli tal-Evanġelju tiegħek. Nitolbu għall-emigranti kollha tagħna, speċjalment dawk li bħalissa ikunu wisegwuna biex il-Verġini Marija titfa' fihom sentimenti ta' tjieba u ħniena u tagħmel li jgħixu huma wkoll il-valuri illi trabbew fihom, dawk il-valuri illi taw kontribut lid-dinja biex id-dinja taraf illi hija kollha kemm hi għotja tal-Missier fil-provvidenza tiegħu. Nitolbu ndawru l-ħarsa tagħna fuq il-wiċċ għażiż mimli ħniena tal-Verġni Marija. Hemmhekk impoġġu lill-morda kollha tagħna, speċjalment dawk li għaddejjin mit-tiġrib il-gbejl. Nitolbu għal dawk li tilfu l-xi ħadd ta' għażiż f'dawn l-aħħar ġranet. Nitolbu għall-istudenti li qegħdin iħejju ruhom għall-eżamijiet. Nitolbu għal dawk kollha li qegħdin fid-dinja tax-xogħol biex il-mulej ħarishom u jagħtihom li jaqalgħu għajxin ġust. Bil-qalb, Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-ilbejt issa u fis-sija. Birek int Alla tal-ħolqien kollha għax fit-tjubitek tajtna l-ħobż frott tal-art u xogħol. Alleluja, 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 bli barena. Alleluja, alleluja, alleluja. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti tagħna t-tifħir tiegħek u għat-pattija ta' dnubietna. Aħna winħabirku biex inkunu nixbħu lill-Verġini ta' Nażaret fiċ-ċokon tagħna nitolbuk tatina li nkunu għalik vittma qaddisa li toġbok bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżuqqaj lill-mulej Alla tagħna. Xieraq tassew li rroddulek ħajr u sewwa li nsebħuk Missier Qaddis f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-Glorjuża Verġini Marija. F'Nażaret ilaqgħet bil-fidi tħabbira tal-Anġlu u libnek li jintnissiltu minn dejjem ta' dejjem jnislitu fiż-żmien biex ikun għalina kuna u feddej tagħna. Hemm f'Nażaret jgħexet ħajja intima ma' bina, ħadet ħsieb il-bidu tal-Knisja u li natatna eżempju ta' ħajja ta' ġieħ mill-aqwa. Hemm f'Nażaret l-omm imqazza kienet dixxiplu ta' bina, laqet minn għandu l-ewwel frott tal-Evanġelju u żżietu f'qalba
kienet taħseb fuq u bejna u bejn ruha. Hemm f'Nazaret il-Verġni mqazza marbuta ma' Giuseppi il-bniedem ġust brabta li ma bħala ta' mħabba safja ta' tikġieħ bil-kantiċi tagħha tqimek fiskiet tfaħrek bħajjita u ssebħek b'ħidmita. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fl-ola tas-smewit. Qaddis tassew int mulej, int lajn ta' kull qdusija qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla għall-kalċi reġa' raddi l-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dunubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Jiena minħabba u nadurak. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-fer il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rodulek ħajr, xogħġbok tilqana għaw qudiemek biex naqduk. Mitċokon tagħna nitolbu lej l-Ispirtu s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa l-Jun mal-Isqof tagħna Anton mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fil-qaddejja tiegħek ċetrin Żammit li joġbok is-sejħil għal għandek minn din id-dinja għamilli kifi bil-mamudija mietet fibnek u bħal ibnek hekk ukoll fibnek u bħal ibnek tirxoxta għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina il-kol nitolbuk għati li jenna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija ma' żewġa San Giusepp mal-Apostli mal-qaddisin tiegħek li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ejjem nafdaw li nfusna il-proġett ta' Alla li għandu għalina biex nifmuħu naċċettaw fil-ħajja tagħna biex nkunu nies tal-valuri tal-Vanġelu, nitnatfu mill-ħsibijiet ta' gburija fil-qalb tagħna minn attakkament rabta żejda magħna nfusna u ma dak kollu li hu tad-dinja. Bil-qalb missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnata, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum, għafrinna dunubitna, bħalma nafru lil min hu għati għalina, dannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna x'inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet
aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħi. La tħares lejn dunubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha islimu l-għaqda li inti trid fiha int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej kun dejjem magħkom. Bil-qalb għatu l-paċi lil xulxin. Mulej Ġesu Kristu. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħki id-dunubiet tad-dinja, ħen jindawk l-huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Nixtieq nafżal il-min ipparkja quddiem il-Bollards biex imur issa u jneħħi il-karozza. Għandkom miktub li hemmhekk ma tistgħux tipparkjaw. Hemm żewġ pulmini bl-anzjani li ġew minn Malta ma jistgħux jidħlu minħabba min ipparkja fejn mhux suppost jipparkja. Għalhekk nitlob min ipparkja quddiem il-Bollards imur minn issa mill-aktar fis.
O Maria, wiz grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imennija ingawduk fl-eternità. Slim għalik, Marija, bil-grazzja memlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja memlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja memlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija, imtella s-sema bir-ruħ il-ġisem, itlob għalina, nitolbu. Ħares biħnina missir qaddejs lilna li inti tmantni bis-sagramenti tas-sema biex imqawwijin mill-eżempji tal-Verġini Mqazza Marija b'ħidma fiskiet nibnu s-saltna tiegħek fid-dinja sakemm jasal il-waqt li ngawdu għal dejjem ma jibnek lena tas-sema u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla illi jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu.